Il-partijiet involuti fis-settur finanzjarju tennew l-appell għall-għaqda li wassal il-Prim Ministru Robert Abela wara d-deċiżjoni tat-Task Force tazzjoni finanzjarja li tpoġġi lil Malta fi proċedura ta' iktar monitoraġġ fil-qasam finanzjarju. Dan der biċ-ċar fl-istqarrijiet tal-Istitut tal-Ħaddiema fil-qasam tas-Servizzi Finanzjarji u anke tal-Kamra tal-Kummerċ. Fil-fatt l-Istitut innota kif mill-aspett tekniku Malta hija konformi mar-rakkomandazzjonijiet kollha tal-FATF għal kuntrarju ta' pajjiżi oħra li mhumiex fil-lista l-griża. L-Istitut innota wkoll il-ħidma kbira li saret fl-aħħar xhur sabiex ikomplu jkunu miġġielda r-reati kriminali fl-oqsma finanzjarji. Dwar dan One News tkellem mal-President tal-IFSP Wayne Pisani. Rridu naħdmu flimkien biex dak li għandu jsir isir u mhux nibqgħu noħonqu però l-industrija biżjed regolamenti għaliex hija ċara li r-regolamentazzjoni qiegħda hemm, imma li nimplementaw b'mod għaqli u effettiv u anke proporzjonali dak kollu li hemm bżonn isir biex l-effettività tal-miżuri li ġew moddija mill-Parlament twassal biex Malta tinqala minn fuq il-lista l-griża. Min-naħa tagħha l-Kamra tal-Kummerċ irrimarkat ukoll il-ħidma li trid issir fil-qasam ta' implementazzjoni effettiva sabiex Malta tirritorna fil-lista l-bajda. Hija tenniet l-element tal-għaqda li hemm bżonn sabiex pajjiżna ma jdumx f'din il-pożizzjoni. Mo News il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb sostniet li din l-għaqda trid toħroġ fis-seħħ ukoll fil-messaġġi li jintbagħtu mhux biss lokalment iżda anke barra minn xtutna. Rridu ninvestu ħafna iktar sforzi fuq ħansejħilha l-propaganda tal-pajjiż fuq livell internazzjonali, ġifieri nippożizzjonaw il-Malta tajjeb fuq livell Ewropew primarjament għax aħna membri tal-Unjoni Ewropea u anki fuq livell internazzjonali, ġifieri noqogħdu attenti kif nimmarkitjaw il-pajjiż, x'tip ta' messaġġi nibagħtu, x'tip ta' industriji nittargetjaw.